Skont ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika dwar inċidenti fuq il-post tax-xogħol, irriżulta li fl-ewwel 6 xhur tas-sena kien hemm 4 ħaddiema li mietu waqt li kienu xogħol. 2 mietu fil-qasam tal-kostruzzjoni fejn sofrew minn korriment f'rashom fil-mod li 2 l-oħra tilfu ħajjithom f'postijiet oħrajn. Tal-ammont ta' 4 vittmi f'6 xhur ifisser 3 aktar mill-istess perjodu tas-sena l-oħra. L-imwiet kollha li seħħew fuq il-post tax-xogħol involvew irġiel, ċittadini ġejjin minn pajjiżi mhux tal-Unjoni Ewropea u ħaddiema f'impjiegi elementari. Fl-24 ta' frar telef ħajtu raġel ta' 43 sena mill-Ghana wara li waqa' madwar żewġ sulari waqt li kien qed jagħmel xi xogħol fiż-żona industrijali tal-Marsa. Fl-20 ta' April raġel ta' 31 sena residenti ħażebbuġ miet wara li sfronda saqaf ta' dar fejn kien qed isir xi xogħol f'binja fit-triq Sant Ignazju ta' Slima. Imbagħad fit-13 ta' Mejju żagħżugħ ta' 21 sena minn Wietilajn ħanxok waqt li kien qed jagħmel xi xogħol fit-triq Maderboni Konsili fil-Fkura. U fis-27 ta' Ġunju ħaddiem tilef ħajtu traġikament wara li ħax xokk waqt li kien qed jarma scaffolding f'San Ġiljan. Fl-ewwel nofs tas-sena 2024 kienu rrappurtati 1085 inċident mhux fatali fuq il-post tax-xogħol. L-akbar ta' inċidenti ġraw fil-qasam tal-manifattura, il-qasam ta' kostruzzjoni kellu 143 inċident. 70% ta' dawk involuti f'inċidenti mhux fatali fuq il-post tax-xogħol kienu Malti. L-NSO qal li inċidenti mhux fatali żdiedu bi 23 fuq l-istess 6 xhur tas-sena l-oħra u kważi terz tal-korrimenti fuq il-post tax-xogħol kienu jaffettwaw id-dar tal-individwu.